Fittra li uffiċjal għoli tal-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD bat lil Ministru Edward Cicluna ftit tal-ġimgħat ilu intwera tħassib serju li din l-organizzazzjoni ddaħħal lil Malta fil-blacklist tagħha ta' pajjiżi li għandhom skemi dubjużi għal residenza jew ċittadinanza b'investiment. L-ittra nkitbet minn Pascal Sant Aman, id-direttur tas-Center for Tax Policy and Administration tal-OECD, u tibda biex tagħmel referenza għal laqgħa li l-istess uffiċjal tal-OECD kellu mal-Ministru Cicluna s-sena li għaddiet. F'dik il-laqgħa Sant Aman kien qajjem mal-Ministru Cicluna tħassib tagħhom għall-iskema ta' Malta dwar ir-residenza ta' barranin, skema li kien daħħal il-Gvern Laburista fl-2015. L-OECD bħalissa qed tagħmel kampanja qawwija kontra skemi bħal dawn, inkluż dawk ta' beħ ta' passaporti kif imħadma minn Malta, u dan it-tħassib kien ikkonfermat fi stqarrija ta' ftit jimilu meta l-OECD referit għal dak li qed joħroġ mid-Daphne Project. Fitra lill-Ministru Cicluna, l-OECD informatu li qed taħdem biex tħejji lista ta' skemi li jippreżentaw riskju kbir li jintużaw ħażin billi jirnexxilhom jaħbu ġidhom lill-awtoritajiet kompetenti fejn suppost għandha titħallas it-taxxa dovuta. Fit-tmiem littra l-uffiċjal tal-OECD offra l-għajnuna biex iż-żewġ naħat jiltaqgħu bil-possibilità li fl-iskema ta' Malta jiddaħħlu miżuri ħalli jtaffu r-riski u bekk l-iskema ma tibqax tintuża għal anijiet ħżiena. Mhux magħruf jekk Cicluna aċċettax din l-offerta u x'kien l-eżitu ta' dawk il-laqgħat jekk fil-fatt saru.